Studju ippubblikat dan l-aħħar li sar minn esperti Ewropej fis-settur tal-enerġija sab li l-inqas prezzijiet tal-enerġija fi żmien ta' sfidi internazzjonali bla preċedent huwa dak f'Malta, wara li l-prezzijiet ġew aġġustati għal munita komuni b'dak imsejjaħ bħala l-istandard tal-kapaċità tal-akwist bl-Ingliż Purchasing Power Standard. Il-prezz tal-enerġija f'pajjiżna huwa ta' 13.95 ċentesmu. Ir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hija iżjed mid-doppju mir-rata ta' pajjiżna. Wara Malta bl-irħas prezzijiet tal-enerġija jiġu l-Ungerija u l-Lussemburgu. Fl-istess waqt l-ogħla prezzijiet tal-enerġija fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin fir-Repubblika Ċeka, fl-Italja, fl-Estonja u fid-Danimarka. Għalkemm f'din il-kriżi internazzjonali Malta mhijiex milquta direttament minħabba li ma timpurtax il-gass direttament minn Russja, il-prezz tal-elettriku mixtri permezz tal-interconnector mill-kontinent Ewropew sploda l fuq. Minkejja dan il-familji Maltin u Għawċin mhux qed iġorru il-pis u l-kontijiet tad-dawl baqgħu stabbli. Dan seħħ b'riżultat tal-għajnuna tal-Gvern li qed jilqa' għall-pis taż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija. Bekk il-familji Maltin u Għawċin qed jiffrankaw mill-inqas 1,700 euro fis-sena f'kontijiet tad-dawl, gass u fuels. F'Lulju pajjiżna nnegozja b'suċċess deroga minn regolament obbligatorju tal-Kummissjoni Ewropea biex l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea inaqsu sostanzjalment l-użu tagħhom tal-gass bi 15%. Din il-kriżi tal-enerġija qed twassal biex bliet madwar l-Ewropa qed jintfgħu kompletament sabiex inaqsu l-konsum tal-elettriku. Il-messaġġ huwa wieħed sabiex kulħadd ikun responsabbli fil-konsum tal-elettriku minħabba żieda fil-prezz tal-enerġija u apparti minn hekk wieħed ikun qed jgħin biex jiġi mħares l-ambjent.